Qari mill-Evanġelu ta' San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu, ikun hemm sinjal fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Fuq l-art, il-ġnus jinħakmu mid-dwejjaq, moħħhom imħawwad bil-ħsejjeż kbar tal-baħar u l-imwieġ. In-nies jibdew imutu bil-biża' u bl-istennija ta' kull ma jkun ġej fuq id-dinja, għax is-setat ta' smewwiet jitqanqlu. U mbagħad jaraw li l-bin il-bniedem ġej fuq sħaba b'seta u glorja kbira. Meta jibda jseħdan kollu, qumu u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Għodu għassa tagħkom innifiskom li ma tmurux tħallu qlubkom jitqalulkom blikel u xorb żejjed, jew b'sokor, jew b'ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja, u li dak il-jum ma ssibux fuqhom għall-arrieda bħal nassa, għax qatt jasal lil kull min jammar fuq wiċċ l-art kollha. Mela jibqgħu issru u jtolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu taħarbu dan kollu li għandu jiġri u tifqu bil-biża' qudiem bin il-bniedem.